Ġie ppreżentat Master Plan estensiv għall-iżvilupp tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex dak ta' Sanluqa, Kerin Grech u Sir Paul Boffa bi proġetti infrastrutturali mifruxa fuq medda ta' 15-il sena u investiment li mistenni jilħaq il-1.5 biljun. Il-pjan għandu lan li jsaħħaħ il-kura preventiva, itejjeb il-proċess ta' rkupru tal-pazjenti, joffri ambjent aħjar għal professjonisti tas-saħħa u jkompli jnaqqas il-listi ta' stenni. Fost l-ikbar proġetti hemm il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex b'400 sodda fil-waqt li l-binja eżistenti tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se tiġi rinnovata u estiża biex toffri aktar servizzi speċjalizzati. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela tkellem ukoll dwar l-investimenti li diġà saru fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fosthom generators ġodda, MRI scanner, CT scanners, mammography machines digitali u densitometry machine. Qed isir ukoll aesthetic revamp tal-isptar, cardiorespiratory unit ġdida, early pregnancy unit u laboratorji akbar. Fil-futur huma ppjanati wkoll servizzi innovattivi fosthom sistema ta' drone delivery għal-mediċini, outpatient department akbar, spiżerija modernizzata bir-robotika u żewġ swali ġodda tal-operazzjonijiet. Intqal kif l-ewwel fażi tal-Master Plan diġà bdiet bit-tisħiħ tas-servizzi sas-sena 2030, filwaqt li fil-ġimgħat li ġejjin jistgħu jibdew jinħarġu it-tenders għad-disinn fejn se jinbena l-isptar il-ġdid. Kontent ħafna li l-kumpanija esperta barranija Italconsult qablet ma' il-kunċetti u l-viżjoni tagħna u issa nistgħu invaraw dawn il-proġetti. Il-Ministru semma wkoll kif is-servizz tal-helikopter bejn Għawdex u Mater Dei wassal biex sissa ġew trasferiti 185 pazjent bit-tnaqqis ta' 75% fil-ħin tal-vjaġġ. Anka fl-Isptar Sanluqa u dak ta' Kerin Grech huma ppjanati proġetti kbar ta' modernizzazzjoni. Fosthom hemm ir-rilokazzjoni ta' diversi servizzi u uffiċini sabiex ikun jista' jibda x-xogħol infrastrutturali. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borg qal kif matul is-snin diġà saru diversi investimenti fis-saħħa, filwaqt li sostna li s-servizzi offruti lil Maltin u Lawċin se jkomplu jittjiebu wara li l-Gvern sema dak li kien qed jintalab min-nies u inkorpora dawn il-bżonnijiet fil-Master Plan il-ġdid.